Bejn 10 u ftit iżjed tard mill-11 tal-għodwa, il-Parlament jitrasforma ruħu f'ċentru ta' dibattitu animat. Dibattitu li jilħal u tiegħu bil-preżentazzjoni ta' proposti kreattivi, imħejja minn gruppi ta' żgħażagħ imqasma skont il-partiti. Waqt il-Parlament ta' żgħażagħ organizzat mill-Kunsill Nazzjonali ta' żgħażagħ, tresqu sensiela ta' proposti b'enfasi fuq il-parteċipazzjoni ta' żgħażagħ fl-istituzzjonijiet politiċi u l-intelligenza artifiċjali. L-Ispiker tal-Kamra Anġlu Farrugia ħeġġiġhom biex ma jibżawx mill-verità u biex jiservu bħala tarka l-ħarsin tal-valuri. Imma aktar ma tafu, aktar għandkom responsabilità. Ir-responsabilità li taraw x'inhu moħbi bejn il-linji. Li tarfu l-verità li d-demokrazija hi fraġli u l-libertà intellettwali hija prezzjuża. Iż-żgħażagħ tqasmu skont partiti u temi, waqt is-seduta tresqu diversi proposti għal emendi marbuta mal-edukazzjoni, il-finanzjament tal-partiti politiċi, it-tisħiħ tas-soċjetà ċivili u trattament tal-NGOs, b'dak favur ifissru kif huma intenzjonati li jixprunaw soċjetajiet demokratiċi u inklusivi bit-tisħiħ tal-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fil-ħajja pubblika u dik privata. Il-terminu trasparenti jevita abbużi u jibni fiduċja li jrid ikun għan importanti min-naħa tal-politikanti. Għandna bżonn nitalmu kif ninvestigaw u nanalizzaw l-informazzjoni sabiex narfu l-aħbarijiet folots u l-propaganda. Diskriminazzjoni relatata mal-età, nuqqas ta' mezzi finanzjari u opportunitajiet limitati viżavi l-edukazzjoni. Nemmnu li żieda ta' 25% hija ġusta u hekk kif dan qarreb lejn il-persentaġġ taż-żgħażagħ fil-popolazzjoni tagħna. Nagħtu vuċi aktar b'saħħitha liż-żgħażagħ inħejjuhom għal ħajja ċivika u politika. Taħt il-lenti wkoll l-intelligenza artifiċjali u regolazzjoni tagħha. Istabbilit bord ta' monitoraġġ indipendenti li jipproporta kull 6 xhur dwar il-konformità tal-AI mal-prinċipji etiċi u legali. Setta għażliet sabiex il-klijent ikun jista' jagħżel bejn approvazzjoni li tiġi proċessata d-data tiegħu, projbizzjoni u anonimizzazzjoni awtomatika. Mhux bħala sfida, imma bħala opportunità storika. Huwa għodda ta' effiċjenza. U jekk noqogħdu nżidu dawn il-passi u birokrasija kollha, ħan nispiċċaw nitilfu il-punt tal-AI. Aħna rridu trasparenza u obbligu ta' dikjarazzjoni meta jintuża l-AI. Fl-aħħar ta' seduta l-kelima tal-Oppożizzjoni għaż-żgħażagħ u spazji miftuħa Bernice Bonello enfasizzat kif iż-żgħażagħ huma sinsla u ruħ politika tas-soċjetà. Filwaqt li l-Ministru għall-Edukazzjoni u żgħażagħ Clifton Grima qal li l-perspettivi u l-ilħna taż-żgħażagħ huma essenzjali għat-tiġdid tas-soċjetà.